Fil-Palazz tal-Arċisqof l-Imdina ġiet ippreżentata pubblikazzjoni uffiċjali dwar iż-żjara tal-Papa Franġisku f'Malta. Il-ktieb jiġbor fih id-diskorsi flimkien ma' diversi ritratti li ttieħdu tul iż-żjara tal-Papa li seħħet bejn 2 u 3 ta' April li għadda. Il-ktieb bl-isem ta' Luminous Kindness iġib lil qarrej memorji ta' din iż-żjara sinifikanti u d-diskorsi tal-Papa jservu sabiex il-messaġġi tiegħu ma jintesewx. Il-ktieb jagħmel użu wkoll mill-kodiċijiet QR sabiex joffri esperjenza aktar immersiva. L-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna rringrazzja lil dawk kollha li ħadmu sabiex iż-żjara tal-Papa tkun waħda memorabbli, kif ukoll lil dawk kollha li rnexxielhom jiġbru l-essenza ta' din iż-żjara fil-ktieb. Il-ktieb jirnexxielu b'mod straordinarju jesprimi l-laqgħa sabiħa li kellu l-Papa. Il-protagonist prinċipali tal-ktieb inħossien apparti l-Papa Franġisku u l-qalb kbira tiegħu huwa l-poplu Malti u l-qalb kbira tal-poplu Malti. Fid-bissima tal-uċuħ li qed jilqgħu l-Papa taraw koll il-ferħ li mmarka din iż-żjara memorabbli li tibqa' immarkata fil-qalb tagħna.